L-arfin żdied iżda l-appell jibqa' wieħed dak favur ir-responsabbilta u tnaqqis ta' riski żejda. Dan kien il-messaġġ li qasam magħna t-tabib Simon Mikallef li jaħdem fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Ma' Mikallef dan l-istazzjon tkellem dwar ix-xogħol tal-emerġenza f'dan iż-żmien festiv u xi jfisser differenti għal ħaddiema fl-emerġenza. Mikallef innota kif meta jasal dan iż-żmien tas-sena, persuna taf tkun aktar konfidenti fiha nnifisha billi issuq vettura minkejja li jkun xorob jew ħaxi sustanza, inkluż mediċinali meta dan mhux rekomandat. Sfortunatament xi kultant nieħduhom for granted dawn l-affarijiet, speċjalment forsi parti mill-kultura tagħna. Kemm il-darba tismawija, ħanofrilek grokk, ħanofrilek fl-ixkun birra. Aħna kemm ħafna drabi nitkellmu fuq li kemm jista' jkun ma tixrob xejn. Jew ġifieri. Ovvjament hemm il-liġi li tispeċifika ċertu regolamenti, u tispeċifika ċertu numri li huwa aċċettat. Jekk tkun f'ambjent li qed tixrob ħafna drabi, grokk ħajġib il-ieħor. Ġifieri m'għandniex ngħidu. Idealment jekk ħassuq ma tieħu xejn. Mikallef żied jgħidilna kif mhux biss l-alkoħol jew id-droga m'għandhomx jitħalltu ma' sewqan. Tajjeb ukoll nżommu f'moħħna li inti mhux necessarjament id-drogi jew l-alkoħol, biss huwa importanti speċjalment jekk ikun xi ġurnata xogħol u ħriġ flaxija, so ħadd tkun għajjien, dik hija xi ħaġa wkoll li tikkunsidra li inti jaf tkun ħassuq. Wara tkun ilha xi ġurnata barra, ġurnata xogħol, mbagħad imur xi parti. Toqgħod attent iktar speċjalment jekk ħadd xi tazza imbit jew xi alkoħol, għax kollox ma kollox ħadd tkun iktar għajjien u ħażid iktar ir-riskju ta' xi inċident. Hawn it-tabib żied jinnota kif deċiżjoni mhux għaqlija jista' jkollha konsegwenzi għal snin twal speċjalment għad-danni fuq dawk qrib dak illi jkun. Ħafna drabi l-konsegwenzi jridu naħsbu daqsxejn fil-qraba tagħna. Għax ovvjament ħajġu qraba tagħna jara jistaqsu mhix ħaġa sabiħa li inti tgħidilhom li t-tifel, it-tifla, r-raġel, il-mara qegħdin f'kundizzjoni kritika. Mikallef tem jappella kif wieħed għandu jkun responsabbli u bekk ikun rispettuż ukoll lejn dawk ta' madwaru. Bħalissa qegħdin fix-xitwa u diġà il-pazjenti, numru ta' pazjenti jiżdiedu, jiġifieri għax affarijiet li m'għandniex kontroll fuqhom, jiżdiedu ċertu mart respiratorju. Speċjalment fl-anzjani tagħna li għandna bżonn nieħdu ħsiebhom ukoll. U ovvjament b'rispett dal-pazjenti li għandhom bżonn ċertu kura, sfortunatament mardu mingħajr l-ebda kontroll, ma nkomplux inżidu l-peace fuq l-emerġenza, ħalli kemm jista' jkun inkunu nistgħu niffukaw fuq dal-pazjenti. Mikallef innota wkoll kif illum aktar minn qatt qabel wieħed għandu alternattivi għas-sewqan hekk kif appella favur li pjanar fejn jidħol il-ħruġ b'hekk riski mingħajr bżonn jitnaqsu. Nieħdu dal-affarijiet fi ħsieb biex ma nerġgħux aħna u ma nerġgħux il ta' madwarna u ma nikkawżawx niket fir-raba tagħna.